fundamentali. Nefta krof il-fliġkun u issa fil-kartun. Povru ħalib jinħaleb fil-razzet u kif jitwilet zgun jieħdu lejn il-ħamrun. Ma nafx jisir biex jiġi proċessat, naf li minnem joħroġ pasturizzat. Jaffu fuq trak u joħroġ fit-triqat, kmini ma sepp jista jixtriq kulħadd. Povru ħalib tixtriq man tal-ħanut biex tagħmel bela te jew tħaltu mal-kafe. U xkorada biex tiftaħ il-kartuna, iġalek tibki jiqabbiż lek id-moħħ. Tistenna l-xejn dik il-bela tesħuna u l-ħalib maħtuħ. Ħaqqa l-ħalib m'għandu ngħid l-iskadut, id-data ma rajtix, żaqqi ma niflaħix. Qatti jotte jew kella il-kafe, għaxxaħli l-ħalib spiċċaj tant id-dabi. Jiġi proċessat, naf li minnem joħroġ pasturizzat. Kif ġrali jien jista' jiġri kulħadd, xogħol ta' żagħ inħossni mbullat.